tal il-poplu ġdid li ġbar. Natu kull ima wixandru Sultan tas-sema u l-ard. Kodba mqazza nisimgħu kellim inallum fiskit. Il-kelma tiegħek tkun id-daw jikkeċċi dlamir. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejri nagħmlu t-tifkira San Karlu Lwanga u sħabu martri. Fis-snin 1885 is-Sultan Lwanga tal-Uganda qatel ħafna insara u fosthom ta' min isemmi l-iżjed lil Karlu Lwanga u l-21 sħabu li baqgħu sħaħ fil-fidi Kattolika u ma rridux joqogħdu għax-xewqat żienja tas-Sultan. U għalhekk li xi wħud minnhom qatluhom u qatawlhom rashom u oħrajn ħarquhom. Dawn ġew imbagħad konsagrati mill-Papa San Pawlu VI bħala martri tal-Knisja. Għalhekk ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejtin Joseph u Mary Kallija. O Alla inti għamilt mid-demm tal-martri żerrija tal-insara fit-tieba tiegħek għatina li jkun hemm dejjem kottra kbira ta' frott fil-Knisja li hija l-għalqa qaddisa tiegħek imsoqqija bid-demm ta' San Karlu Lwanga u sħabu bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Tobit. F'dak iż-żmien daħlu il-medja u kienu qrib ekbatana meta Rafel qal liż-żagħżugħ: Ħija Tobija, hawn jien wieġbu, qallu Rafel: jeħtieġ li l-lejl ngħadduh għand Rawel qarib tiegħek li għandu bintu jisimha Sara. Kif daħlu f'Batana, Tobija qal lil sieħbu: Ħija Għażarija, ħudni dritt għand qaribna Rawel, u ħadu għand Rawel u sabuh bil-qiegħda fil-bieb tal-bitħa u salmulu huma l-ewwel u hu qalilhom: Sliem sħiħ għalikom, ħuti, wasaltu sewwa qawwijin u sħaħ. Meta nħasslu u ndafu u qagħdu għall-mejda, Tobija qal lil Rafel: Ħija Għażarija, għid lil Rawel jagħtini b'marti lil kuġinti Sara. Rawel sama dan il-kliem u qallu: Kul u ixrob u għaddi l-lejl kuntent. M'hawnx bniedem ħliefek li għandu id-dritt li jieħu l-Sara binti. Aziz ħija, lanqas jien ma nista' nagħtiha lil ħaddieħor ħlief lilek, għax int l-eqreb lejja. Imma nħoss li għandi ngħidlek is-sewwa ibni. Diġà tajta lil 7 irġiel oħra minn ħutna u kollha mietu dak il-lejl stess li resqu lejja. U issa ibni, kul u ixrob u jagħmel il-mulej. Wieġeb Tobija: ma niekol u ma nixrob xejn hawn ġew qabel ma tkun irranġajt din l-affari tiegħi. U Rawel wieġbu: hekk nagħmel, nagħtiha lilek skont il-liġi tal-ktieb ta' Musè.
is-sema stess għataħħa li natija lilek. Ħu lil oħtok, min issa l-qudiem int huwa u hi oħtok. Tiegħek hi millum il-qudiem għal dejjem. U sit is-sema jagħtikom ir-riżq il-lejl, ibni. Iħenna likom u jagħtikom islim. Rawel sejjaħ lil bintu Sara u meta ġiet ħadilha ida u ta' lil Tobija u qallu: Ħuda, kif għandi nagħtijilek b'martek skont il-liġi u l-ordni li hemm miktuba fil-ktieb ta' Musè. Żomma għalik u ħuda għand missierek qawwija u sħiħa. Alla tas-smawiet iwassalkom bislim. U sejjaħ lill-omma u qalilha biex iġġib karta u kiteb il-kitba taż-żwieġ u hekk tajilu b'martu skont l-ordni tal-liġi ta' Musè. U minn dak il-ħin bdew jieklu u jixorbu. Rawel sejjaħ lil martu Edna u qalilha: Oħti, lesti l-kamra l-oħra tarqat u daħħal fija lil Sara. Edna marret u lestiet il-kamra kif qalilha u daħlet lil Sara fija bidmuħ f'għajnejha minħabba fija. Imbagħad ixxuttat id-dmuħ qaltilha: Għamel il-qalb, binti, sit ismewiet jagħtik ir-riżq wara dan l-għali kollu tiegħek. Qawwi qalbek, binti, u ħarġet minn hemm. Meta l-oħrajn ħarġu u għalqu l-bieb tal-kamra, Tobija qam mill-friex u qalilha: Oħti qum, ħanissru u nitolbu quddiem Siedna li jagħmel ħniena magħna u jsalvana. Sara qamet u bdew jitolbu bil-ħniena is-salvazzjoni u jgħidu: Imbierek int u Alla ta' missirijietna u imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Iberkuk is-smewiet u l-ħolqien kollu għal dejjem ta' dejjem. Int għamilt lill-Adam u tajtu b'martu lill-Eva bħala għajnuna u appoġġ u minnhom it-tnejn tinislu l-bnedmin. U int għedt: Mhux sewwa li r-raġel jibqa' waħdu, ħanamlu għajnuna li tkun tixbħu. U issa jien lil din oħti ma żżewwiġtiex għal passjoni tal-ġisem, imma fis-sewwa. Għamel ħniena miegħi u magħha ħanixjieħu flimkien. U qalu flimkien it-tnejn: Ammen, ammen. U dak il-lejl raqdu. Il-kelma tal-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-traqat tiegħu. Mix-xogħol ta' jdejk int tiekol, ħini int u risqek tajjeb. Ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dilja għammila fl-irkejjen ta' darek u liedek bħax-xitel taż-żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbierek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion, jalla tara il-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Ħini kull min jibża mill-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwal il-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resa fuq Ġesu staqsih: Liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel? U Ġesu wieġbu: L-ewwel wieħed huwa dan: Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna, mulej wieħed hu. U inti għandek tħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni huwa dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn. U qallu l-kittieb: Sewa qed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm,
u li ma hemmx ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha u b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb lil għajrek bħalek innifsek u aqwa minn kull sakrifiċċju tal-ħruq u mis-sakrifiċċji kollha. Ġesu meta rah kemm wieġeb bil-għaqal qallu m'intix il-bogħod mis-saltna tal-Alla u ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb xkejken. Mela minn barra l-10 kmandamenti, il-poplu ta' Iżrael fi żmien Ġesu kellu ħafna preċetti u liġijiet oħra. U għalhekk kien hemm ukoll diskussjoni qawwija fost l-orrif tal-liġi dwar liema kien l-akbar kmandament. Naturalment, Ġesu ma la jsolva l-problema. X'qallhom Ġesu? Qallhom il-problema hija billi nippreżentaw l-imħabba mhux biss tal-proxmu imma ta' Alla. L-imħabba lejn Alla u lejn xulxin li hija bħala l-ogħla kmandament fuq l-oħrajn kollha u l-kmandamenti kollha. U għalhekk il-kmandament qalilhom Ġesu qegħdin mhux biex jasruna imma biex iservu ta' għajnuna ta' kif għandna ngħixu ħajja aħjar. U allura ħajja aktar fil-paċi, ħajja iktar tranquilla ma' nfusna, mal-oħrajn u ma' Alla. Mel-eżis, il-kmandamenti mhux sikkatura, il-kmandamenti propju ipoġġuna fil-libertà u l-libertà hija sabiħa. Illa għaliex il-ħażen huwa skjaf, il-bnedem ikun skjaf tiegħu meta ma josservax il-liġi tal-Alla. Imma min josserva l-liġi tal-Alla, iva fil-qalb tiegħu hemm paċi kbira bil-wieqfa. Miġburin f'xirka waħda ta' imħabba waqt li niftakru fil-ġid kollu li Alla qiegħed jagħmel magħna. Nitolbuh inebbaħna x'għandna ngħidu biex naqilgħu minn għandu dak li jrid jagħtina. Għalhekk ngħidu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għallimhom din kollha sabiex ixandru li Kristu u l-Evanġelju tiegħu bil-ħajja tagħhom nisranija nitolbu. Għal bnedmin li għalkemm għadhom ma rċevewx it-tħabbira tal-Vanġelu jgħixu l-imħabba tal-proxmu sabiex jaslu għal verità sħiħa nitolbu. Għal miż-żewġin insara sabiex isaħħu l-għaqda tagħhom permezz tat-talb nitolbu. Għalina sabiex il-fidi tagħna ma taħrabx il-problemi tal-ħajja ta' kuljum u permezz tagħna Alla jwieġeb għal qrib tal-imsejknin nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talbit tagħna. O Alla, bil-kmandamenti tiegħek inti ġeddet fina s-sura li tajtna fuq iġbija tiegħek. Ilqa nitolbuk dawn it-talbit tagħna u għamel li bis-sakrifiċċju li aħna sejrin nofrulek naqilgħu minn għandek id-don tal-imħabba bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li l-nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li bniedma qoddimek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej inti tajt li l-qaddis immart li l-grazzja li jażlu l-mewt biex ma jidinbux. Ilqa s-sakrifiċċju li aħna sir innofrulek biex fiċċu kontan nitolbuk li aħna wkoll nagħtu ruħna għalik biss u naqduk madwar l-altar tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien roddulek ħajr. Għaliex San Karlu Lwanga sħabu li ħadu l-martirju u l-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emmejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħaħ li bnun jeqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-ard u bla jeda jintennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smew tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Jiena nħobbok u nadurak. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk.
U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Joseph u Mary Kalleja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-ma'mudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżis tagħna, fil-benefatturi tagħna u fl-erbieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnobietna, bħalma naħfru lil minoħat jgħalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u bil-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewtija kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan huwa Kristu il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Amen mulik li xħob li ħadna. Ikun jiswilna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Alla. Nitolbu. Qarbinna mulej bil-mistera qaddisa tiegħek. Aħna nfakru r-rebħa tal-qaddis Marti tiegħek. Nitolbuk biex dan is-sagrament jimla lilna bil-qawwa bħalma għen lilhom jissapportu d-batijiet ħalli fost it-tiġrib kollu tagħna nibqgħu saħħ sal-aħħar fil-viti u fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil-Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina. Min qalbna nitolbuk, għalli minna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.